F'inqas minn mitjum mindu ġie ppubblikat ir-rapport tal-Kummissjoni Venezja, it-Tnejn li ġej il-Gvern se jressaq quddiem il-Parlament abbozz li se jifred il-funzjonijiet ċivili tal-Avukat Ġenerali minn dawk ta' prosekuzzjoni li sal-lum it-tnejn jaqgħu f'ħoġru. Illum f'inqas minn mid-ġurnata mill-pubblikazzjoni tal-opinjoni tal-Kummissjoni ta' Venezja qed inħabbar li għandi mandat mill-Kabinett sabiex b'effett immedjat nibda proċess leġislattiv fil-Parlament sabiex jiġu separati il-funzjonijiet ċivili tal-Avukat Ġenerali mill-funzjonijiet ta' prosekuzzjoni tiegħu. Qal li sal-btajjel tas-sajf il-Parlament se jkun approva l-ħatra ta' Prosekutur Ġenerali ġdid li se jassumi dan l-irwol li s'issa kellu l-Avukat Ġenerali. F'konferenza tal-aħbarijiet mill-bini tal-Mużew tal-Arkeoloġija, il-Ministru għall-Ġustizzja Owen Bonnici spjega kif huwa għandu l-mandat tal-Kabinett tal-Ministri biex jibda jimplimenta bdil fl-liġijiet skont ir-rakkomandazzjonijiet tal-Kummissjoni Venezja. Spjega li wħud minn dawn il-liġijiet bħal dik tal-Avukat Ġenerali ilhom fis-seħħ għal 20 ta' snin. Din hija riforma li hekk kif se tkun qed tidħol fis-seħħ se tkun qed tara it-tmiem ta' sistema legali li la magħna sa mill-1936 u li kienet ġiet konfermata fil-Kostituzzjoni tal-Indipendenza tal-1964. Il-Ministru Bonnici saħa li sa mill-ewwel jiem tiegħu dan il-Gvern implementa liġijiet li kienu ilhom snin twal fuq l-ixkaffa. Fakkar kif kien Gvern Laburista li daħħal il-liġi li neħħiet il-preskrizzjoni minn fuq il-politiċi u daħħal il-liġi tal-finanzjament tal-partiti. Qal ukoll li se jkun qed jinbeda proċess leġislattiv ieħor sabiex isiru emendi f'5 oqsma oħra li huma l-Ombudsman, segretarji permanenti, pożizzjonijiet ta' fiduċja, kummissjonijiet indipendenti u l-Pulizija. Il-Gvern se jqis ukoll bħala priorità r-riforma tal-metodu dwar kif jinħatru u jitneħħew il-maġistrati u l-imħalfin skont kif kien issuġġerit mill-Kummissjoni Venezja. Madankollu fakkar ukoll li dan il-proċess ilu jintuża għal snin twal minn diversi gvernijiet u sabiex jinbidel se jkun hemm bżonn li jintlaħaq ftehim mal-Oppożizzjoni. Il-Ministru Bonnici temm billi saħaq li l-Gvern se jkun motivat mill-bżonn ta' bidla ta' titjib sabiex tkompli tirrenja is-saltna ta' dritt. Nagħlaq kif bdejt. Dan huwa Gvern riformista, motivat mill-bżonn ta' bidla, ta' titjib, ta' enerġija biex itejjeb lil dan il-pajjiż fid-diversi oqsma tiegħu, inkluż fil-ġustizzja u s-saltna ta' dritt. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.